E lejla, veru, etniħu pjaċir nintroduċi nejmen nes verament speċjali. 21 ta' ġunju dal-waqt, il-ħadd, ħajkun Father's Day. Allura llum għandna father u son missieru iben verament li għandhom l-istess affarijiet, ċerti affarijiet li jagħmlu l-istess u ċerti affarijiet li huma differenti. Miegħi għandi l-Vinny Vella Senior u Vinny Vella Junior. Min verament interessat fil-mużika u verament forsi għandu naqra żmien ikun jaf u qed jaraf il-Vinny Vella Senior. U ħajdina naqra fuq il-karriera brillanti u mimlija tiegħu. U Vinny Vella Junior naħseb ħafna nies speċjalment l-età tiegħi li nafuħsu bħala kemm bħala mużiċista imma anki bħala personalità verament importanti. Jina personalment il-Vinny li nafu kemm li nafek Vin. Mela bżu għadek il-bicċa. Jina dejjem niftakar il-Vinny, jinżel post fejn konna noħodu meta konna żgħażagħ, kien iġan lili u l-ħbieb tagħna kien ipoġġina kollha f'row u kien jgħidilna mela inti ħadkun il-gitarra u inti ħadkun il-pjanista u kollha kemm aħna kien joqgħod jiddiriġi. Nagħmlu dik ta' Bud Spencer bob. Eżatt. Bob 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 bob. Aha, u għandna verament akkuna nobdu. U konna namlu orkestra. Imma jgħan nibdew ma' missierek. Inti bdejt titgħallem il-mużika. Kemm kellek żmien? Mela, meta bdejt nitgħallem il-mużika jien b'aċċident. Aċċident? Aċċident dajjer. Jiena kont scout. U kont fil-gwerra kont żgħiru. Ġifieri tnaxil sena xi ħaġek. U kien hemm offrew li ġob wara li kelli ġob ieħor l-ewwel tħalt Kastilja fil-Kxina. Għax kien hemm soldi tiekol. Dak il-ġmien ma kienx hawn kien hawn. Ma kienx hawn hekk. Ara aħna kellna kwart nofs kwart ħobs kuljum raġin li toħroġ il-pajjiż. U ala għala d-dil okkazzjoni ġi ċertu dum inkubedżina, għalli ċens, għax dak iż-żmien ċens ukoll, għalli hawn ġob famuż għalik, għalli l-information office. Għatlu l-information office għalli bir-rota, bum, għatlu nieħdu. Issa jiena kont qed naħdem Kastilja fil-Ċina. Nejnhom, nqabadilhom il-boiler, hekk ikun hemm xi ħaġa li kollha. U l-iktar li kont mort hemmhekk, għax filgħaxija kienu tgħina ħobża. U noħod għad-dar hu. Il-familja. Kien jagħmlu. Minn kont smart. Festa biha, festa. Għadda żmien, ġifieri jiena bdejtlek eżu minn 1942. That's good. Insu Marzu ta' 1942. U wasalna fil-43. U fil-43 ġieda ġatlek dum inkubata għalli hawn ġob għalli tal-għaġeb għalik. Għatlu jgħat tajjeb għaw Dominik, nikol u nixba kemm. Għalli da bir-rota. Malla għalli bir-rota fiex kien għattu niġi. Għattu s-samon, nħu discharge u niġi. U mort, l-uffiċċju tagħna kien San Giuseppe il-Ħamrun. Kien hemm l-information office u kien hemm ħafna uffiċin, jiet insiex li l-belt kien hemm. U kien hemm ċertu Mike Vella, Mr. Joe Vella, dak tal-bejt, tafu Joe Vella? Iva, Joe Vella, Missieru, il-maj. U kien il-dispatch clerk. Waħda konna l-scouts, għala jgħid li ċens għawdi għal Montgomery. Kemm tiflaħ, iġri bija bija. Bħad il-rota, ninżel l-askaris il-belt minn fej il-barakka ta' fuq, taħt il-barakka ta' fuq, bad it-tarax kull waħda kbira tibqa' nieżel sa żgużaj konna ngħidulu. U jkun tibqa' niżel bir-rota. Lil Montgomery qatt ma tajtilu fidu jien indi intija l-ajutant tiegħu. U ta' Montgomery
bat għall-lempi, għallu ta' xie għallu xie għame, għallu kol, kol filotu jieġi għaw berrot, għallu bħallu għaw tallob tarrot, għallu loħu sir, għallu skuzmi, għallu xie brings you news from the information office, għallu għaj want to talk to him tomorrow. Ma l mort għalli il-boss ridek, għattu d-għu għu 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 Għalli, għalli tri, tl-scouts, tl-scouts. Oh, yeah, and what you mean, għalli, you come with the bicycle over here. Għalli, this is not a playground. Għalli, sir, I thought to be quicker, because I bring you the news. Għalli, I like you, għalli, for your age, and you speak English very well. Għalli, well, to so and so. No, għalli, għalli, I thought that will be more quicker to give you the news. Yeah, I'm from now on, you got my permission. You can come. Oh, I did. I can tell you what I'm speaking about. I did, oh, il gwerra dejna naslu għal-biex t-speċa. U kif tħalt fil-mużika? U l-uffiċu morna il-belt. Aha, u kif tħalt fil-mużika? Kif? Kif dejt id-doq? Aw, ġejja na. Ġejja. Allura, morna il-belt. Aha. Il-belt u... Le, għandak raġun, għandak raġun, kif bdejt indoq. Mela ħalla ġomlu reverse. Mela, mbagħad kif konna għaw San Giuseppe il-Ħamrun, kien hemm ċertu dun Viċens Karwana. U kien jgħid li ċens, ejja ħanna l-mek sturment, ħollini fil-break irid imur nilgħab b'tfal tagħkom, nilgħab il-futbol. U ejja ħanna l-mek sturment, mela darba fil-għaxija, inkollu tlajna jiena, ħija Dominku, u Dominku Bedrina u tlajna minn Sadarja l-isfel għal Pjazza Reġina. U għat li naħaddu minn fejn dik il-posta tal-it nisma du. Għatlu ma xħont s-sija Dominku, għatlu kam sabiħ, għatlu dam il-premier ġejta. Il-premier kien tal-Amerikani, taħħom biss. Bdejt tisma l-mużika? Skużi? Għat kont timmaġina dak il-ħin li jent ħatkun wieħed mill-iktar nies li ddoq hemmhekk dak il-ħin għad kont timmaġin. Dak il-ħin l-indimut ġed nibuħa u morna u dimdi u narom ħames saksafoni kollha l-bsin il-blu u qed idoqqu l-indimut. Għattu taraħ dak l-isturmen Dumink, għattu dak ħan itgħallem jien, għattu dam un-najdru Don Joseph. Kim ilek iddoq? Kemm il-sena ilek iddoq issa? Issa, dana. Għajem ma nsemmu xie snin aħna. Dina li għad najdu, għaw. Xie 1943. Issa jem dejt netallem. Sawa? U dejt indoq bil-banda tiegħi fil 1948. Tibżax nġu għal-banda. Vinny, inti kif tħadd fil-mużika? Ma tantx kelli choice. Ma sejt Monika kom dejt. Għandajt sejt Monika, jiex ta' detalem id-drums, ironikament. Ma bat dadi konvinċi li għal-pjano, għax ta' għismin il-pjanist ma' kene ġuħan xej. Ta' għismin kull fejt mur id-do, kienu kunem pjano. Kull stabiliment, kienu kunaw pjano. Illum bidlet kompletament. Illum t-tuħu. Għalek, detalem il-pjano. Biex ma' ġuħx. Dem kien smart, ma' u missirek. Ma' l-lum iġuħan iktar. L-lum iġuħan iktar. Le, ma kienet għazla tajba, xie naħseb pala instrument, il-pjanu juwa invenzjoni tal-ħġeb. Min ivvintaħ, vera, kien jafxu li għamil. Iġbiri, t-nejn li jintom tħobbu l-mużika ħafna? Iva, ta' ma' nimmaġina li xnejx minna l-mużika. Imma t-nejn li jintom tħobbu xaħat ċimkien iħorġ, tħobbu post f'Malta li għalla ħares min jitkellem kontra Il-Belt Valletta. Il-Belt City. Il-City. X'inhied? Fuq Vinny. U jħob il-City, iktar minnek jħob il-City. Vinny Junior. Vinny Junior. Sewa, mela, fuq u da. Ħatajt fuq, ħajajt fuqek Vinny, issa qedi fuq il-television. Otaw, għara ma tiċċaqlaqx, ħajdilna. Unfortunately. Vinny telefillum u zaħir. Kem kelli? Il-mara tiegħi wara xahar snin sikom miż-żewġ mietet Josephine u Vince kellu xi 6-5 snin. Jiena tliet tfal, Vince, Tania u Carmen.
Tanja l-kbira, Carmen il-Nofs u dan iż-żgħir. Kif jista' jkun jien? Irid imur għax-xogħol fil-għodu. Irid fil-għaxija irid imur indoq, e kif irid nara x'ħan nagħmel. Allura mela smajt billi bis-sorijiet ta' Saint Monica u mort ikellimhom għattilhom hekk u hekk ġali, għalli ġibhom. Border, all right. Oh, ma li, ma kienx pjaċevoli, għax kisa jkunu, all right, jena konta nħallas, mux bċejta, ġeveri, u ħallast, sewa. U konta nħara, ma ta' b'daw jikbru t-fall, li emmur, ta' jtlet naħob bieċaħob b'tonta zejt għal-billi. Kont tħoss innu għastaħħom, ta' kienu borders? Sigur, kont jena generalment, kull jum ma stajk immur. Imma li il-ġimgħa jew is-sibt hemm. Le, s-sibt kont iġimgħu miegħi. Is-sibt kont iġimgħu miegħi. Is-sibt kont iġimgħu miegħi. Aħna konna noqogħdu l-gżira dak iż-żmien. U allura. Kif kienet l-esperjenza ma' s-sorijiet, Vinny? Naħseb jew drad il-bied ħomu. Jien naħseb f'kollox hemm it-tajjeb u l-ħażin. Kullinkwa ħaġa li tagħmel, tuħu xi ħaġa tajba minnha, u jkun hemm dik xi ħaġa forsi li tkun daqsxejn negattiva. Imma inti għad li ħaġa tajba li tiftakar minn Saint Monica hija li kien hemm sorru. Hija fil-fatt hekk ma nafx hekk ixed tara Sister Benjamina, fil-fatt kont waħda wieħed kont studjajt għandha għand sister oħra Antonina. Però mbagħad illum kienet qed tgħallem it-tifel. Tifel kiet jistudja l-pjanu għadda u għadda tajba ħafna. Ġbri għadda tal. Għadda tal, she's one of the best. Sister Benjamina. Benjamina, jgħja. Dika, Sister Benjamina. Aha, dika. Stakara. Meta mortna Romem, għalt li l-bniet ħallalhom u kantaw għattila no. Le? No, għattila għallem il-Vinny. Il-Vinny. Għax għattila l-bikbar li domx jittila fuq l-stage. Le? Imma jina naf il-xaħat li jintħallejt titla fuq l-stage. Eja nisimaw naqra għax saqsejt xie persuni fuq l-orkestra tijak u l-karriera naqra tijak. Eja nisimaw naqra ta' fiċe. Għal-memorja tal-orkestra, memorji ta' nies li kienu jimxu ma' l-orkestra u jattendu kull fejn id-doq l-orkestra. Tħalt ma' Vinny fil-79, illa lix, għax dawka kienu aħwa u d-drummer li huwa ħuh kien miet. Vinny għandu s-sistema tiegħu li ftit naħt dak iż-żmien kien hawn bħalu għax kien qisu in-numbers big band numbers kien iduq. Fej kien qed tmur l-orkestra kont immur jiena. Allura naturalment bdejt mill-Pjazza Reġina, konna ndoqgħu hemm kont inkanta hemm regolarment flimkien mal-orkestra, minn Pjazza Reġina għal ballijiet tal-Karnival, għal ballijiet tal-aħħar tas-sena. Kienu perfetti daw bejniethom. Allora meta mitħuh, ġi waqaf għax ma setax isib wieħed. L-istil u fl-istess ħin jaqra l-mużika wkoll. Jien ħadd pjaċir għax dawk il-band numbers li jiddoqgħu, ftit kienu jiddoqgħuhom, u allura kienet esperjenza li hija biex neqba' naqra, bordiri neqba' on the move li naqra l-mużika. U inti meantime qed tisma' dak il-ħoss tal-big band. Nhar ta' ġimgħa kien konna nibdew bil-ballu ta' tfal. Mbagħad minn serata għal serata sakemm nispiċċaw nar ta' it-tlieta it-tlieta qabel ras ir-randan. Aħna konna mmorru hemm u neħdu pjaċir indoqqu. Fil-fatt ħanajtek ġieli għamilna ħin iżjed milli suppost nagħmlu, ma aħna neħdu pjaċir. Ara nistallum, minn nistallum anzi joqogħdu jħarsu lejla arloġġ biex jitilqu jiġru l-hemm. Taħseb, min kienu dawk, tiftakaro? Mariza, jien it-tliequ tagħha, tifla taħija du minnku. Dika ditkanta magħna żgħira ta' disa' snin għadha. That's right, mela kont tellajt għall-Premier, imma kienet għadha mhux in full, titla l-ewwel hemm.
U kif jajduwa? U għabdat karriera, l-Iberia, kienet tajba, mens, Mariza, u kif jajduwa? U bat, baqaj gerbja pil. Kelmet ħafna fuq il-banda, għajdina naqrafu il-banda. Fuq il-banda, ekkol t-sanniċi. U bat, da kien Saint Monica, kif għatlek, u l-sister Benjamina għattela għalmu l-pjanu. U b-saxħatek għatlisma għatli għasin liħmi xikanta. Għatli u ġajt it-tieni, ju. Jo, għawel. L-iskola. Mill-iskola. Ġajt it-tieni. Vien, tiftakar. Għara ma tajkunu rridu. Għara ma tajkunu rridu ġu l-affarijiet. Ġajt it-tieni. U ġi u għed minn ta' ħaddi manzara għalli vini għalli. Għalli t-tifel għalli ġittini għalli għattuiva naf, għalli u tal-għu għal-bajri ximu, għalli bajri xitla l-Italja, għalli kota t-tifel għalli zekino d-oro. Ah, it-bord zekino d-oro, it-kod l-għu għal-tifel malti, il-bord zekino d-oro. Takċi għalli radio city, għattu ibbukjana, għattu meta għalli nal-ħamis, għattu sejri. U morna Polonia. Tiftakar, Vin, tiftakar l-esperienza meta mortu. Naħseb għanna ritrattu, naħseb għanna ritratta meta mortu. Tiftakar? Għala, tkun għadek żgħir biex tapprezza. Aha. Ma nafx kemm kelli, però tkun għadek żgħir biex tapprezza. Li kieku jibatur illum aħjar. Ma tkun għadek żgħir. Xorta kienet esperjenza sabiħa. Rekordi għandna song mal-banda tar-raj, minn jek minn Sejżbal. Banda kbira, ġifieri. Kienet sabiħa. Ġifieri inti kont kburi naħseb ta' tifel. Mija u Bologna, jien meta morna Bologna. Da għana fil-hotel li konna, Vinny. Għawnu, għaw ritratti għaw. Zatt, għala, dik l-Orella Lozi u dak għaw Vinny. Dak għammek, xoħlu kien, kella għu il-lift, tila għu nil. Dajja b'okkupati il-lift, tila għu nil. Tiftakar il-kanzunetta li kanzaj. Għusek għattaxilek. Kanċinu rossa, tiftakar. Għaddi s-singil id-da. Imma anka jent kantajt l-Italja ux? U kantajt ma nis naqra famużi u koll? Bħal min? Daqqejt, sorry, mux kantajt. Daqqejt ma xinis famużi u koll l-Italja. Wieħed ċelebri kbir u mitet, intendi, imma għadu jissemma ġewwa artist kien ġi Malta bil-grupp tiegħu. U zgur ma għandix il-foto miegħu. Bobby, le, mami. Kienxena, indibimentana. Ma Bobby Solo zgur? Le, mux Bobby Solo, le, Gliz dana. Imma inti kontajt, daqqejt ma Bobby Solo? Jena, kompanjajtum. Rikomandawna minn Kastilja u kif jajdua, dorna Malta kolla, mija uġifiri Malta kolla, servizzi, ħallu, ħalfar, u bat għalli, daka taljan daka. Da kent, dak ritratt? Ma nistax niftakar minn. Tibżax, tingweta. Mhux problema. Tarik li ta'. Ta' kanta tajjeb, taljan. U da għana biex nerġa'mu għalli kont, għalli Vince, għalli tant ħadd pjaċir tikkumpawnjawni. Għalli li se morru tripli. Għalli u rrid il-banda tiegħek tiġi tripli. Għatlu daqxej diffiċli ta' għatlu għax jien naħdem mal-gvern, għatlu għalli għabat il-telefon, għallu għamilni ma' lejkok. Lejkok il-gvernatur kien. U għallu lejkok, għallu di gvernieru Malta, di gvernieru Malta. U għamlu, ħallu, u rrispondi għallu operator, ħallu za, għallu this is lejkok, għallu this is. Ma nistax tibtakar. ċismu, tibżax, il-lejla tibtakar. Għallu, yes, dak il-rasbira. Għallu, look, għallu, I've got the band, għallu, I would like to take them to Tripoli with me. Għallu, and the band leader works at the information office. Għallu, so what's the problem? Għallu,
he doesn't have any leave. Allo, tell him that everything is all right. Allo, when he come back from where you're going, allo, I come and give him another week. Leave. Okay, pelle, now they, allo, lawri, leko, kiri, tukur, lawri, kiri, lawri, information officer, il boss. Allo, leko, allo, leko, allo, you got, allo, Vincent Vella there, Vinny. Allo, give him time to go and play. yeah, allo. Em xaħattiħu li konti do, maħħa, mara, Betty Curtis, tiftakara? Xukur, mela. Betty Curtis, daħitila dik, Betty Curtis, reċu Kalabja. Emmi, tiftakara? Xukur, daħek kantat miħaj. Aha. Iva. Ma nafxie kantkom xie tratti maħna, ma Kalabja għamle dara u Rezidna morru maħħa l-Australia. U anki daqqejt ukoll għal Bobby Solo, le? Bobby Solo. Bobby Solo. Sigur, mela, sigur, Bobby Solo. Iġbri, hemm ħafna list. Imma kieku kelli nsaqsik. Jiena naf li int kont iddoq postijiet f'Malta u post verament li verament kont iddoq mal-banda tiegħek kien ix-xale. Xale fis-sajf. Xale fis-sajf. Narta matul il-ġimgħa fuq, narta ħadd two bands. Waħda fuq, ruħ l-isfel. Alla konna, jena Oscar konna namlu hekk. Darba ndoqqajin. Hemm, il-xale. Darba ndoqqajin u darba ndoqqgħu x-xale, isfel dans. U fil-fuq. U fejn konti hu pjaċir l-iktar id-doq? Ngħidlek il-veru matul il-ġimgħa fuq. Għax kienu jneħħu l-iwejjed u nagħmlu ħasfin. Imma nhar ta' ħadd isfel. Kienu l-autorità ta' dak iż-żmien ma tistax tħalli n-nies jisfnu u jaraw minn barra. Nub. Nub. Alla ċalek kien għamel dawna tal-luna. Evidently. Alla ma konniex nidru minn barra. Jiena niftakar ommi u missieri kienu jmorru hemm xi kultant. Skużi? Ommi u missieri. Naħseb kienu jisimgħuk missieri u ommi. Kienu jisfnu u jiġu hemm. Minn fejn huma minn taslima? Le, ma xorta kienu jiġu. Ah, sigur, mela. Vinny, Vinny Junior, inti doq ukoll fil-għaxija. Inti għandek banda żgħira tiegħek ukoll? Ejja, no. Jo, jien naħdem ħafna bħalissa ma' Andreana, bħala kantanta. U ma tgħaddit band tiegħi. It-tip ta' mużika li inti doq. U t-tip ta' mużika li kien idoq missierek, li jidoq missierek, u ma l-istess? Ija simili. Ija simili, għax jiena ħobb ħafna jazz. Ħobb ħafna jazz. Però ovvjament ma tistax taħdem bil-jazz biss. Tittiftaħ, tittiftaħ ħafna. Tifin idoq mużika kummerċjali. Skont fejn tkun qed iddoq? Kien tkun qed iddoq tiġ, mar mhux se ddoq il-jazz. Jemma, dik ma għandna. Li tkanta? Fatt konna function hemmhekk. Aha. Iġbid, fejt, u tkanta. Regolari flimkien. I l-istess persuna li nisimaw fuq is-CD tiegħek naħseb. I fuq is-CD mi, ebna Dina Ksisa, Glenn Vella u Franġeska. Għax li l-aħħar CD li riħrixt, tburi ta' tifel li ju għet joħroġ CD, tburi ta' tifel tiegħek li jagħmel CD. Gburi naħseb u. Mela, mela. Dak l-artist Ingliż, Tony Hancock. All right, ftakarna. U di li għadek kemm iġib issa, dik telef magħna Londra tkanta. All right, nisimgħu iktar fuq Vinny Senior u Vinny Junior, nifqu naqraw reklami dalwaqt nerġa' nara. Lura fl-studio, għedin ma' Vinny Vella Senior, Vinny Vella Junior, nis li verament għandhom ħajja interessanti, jitkellmu fuq il-mużika, fuq il-bandi, fuq il-. Jiena saqsejt daw it-tnejn min-nies li jafuk fuq x'tip ta' persuna kontent meta kienu jiddoqgħu jikantaw miegħek. Ejja nisimgħu il-feature. Kellimna naqra iktar fuqek. Għalija l-orkestra ta' Vinny kienet il-bennina. Kienet il-bidu fejn jiena bdejt il-karriera tal-kant.
Il-ħat l-orkestra fi żmien meta l-iktar li kienet magħrufa mhux bl-isem li kellha qabel bħala Vinny's Blue Jackets. In-nies kienet iktar tarafha bħala jew il-banda ta' Vinny jew l-orkestra ta' Vinny jew addirittura ta' Vinny. Issa Vinny perfezzjonist. Vinny bniedem vuol diri ċajt kemm trid, però fil-mużika titkun preċiż. Vuol diri hekk m'intix preċiż se jieklu. Għaliex kienu mużiċisti li inti jekk inti titfaċċa u tippreżenta partituri tal-mużika u tippreżentahom lhom dak il-ħin, kien hemm il-kapaċità tant qawwija ta' sight reading li dawn addirittura bħala banda kienu kapaċi jaħarsu lej biċċa mużga u meta qed ngħid biċċa mużga mhux oġġett sempliċi, addirittura partitarji u arranġamenti, partituri u arranġamenti u kienu kapaċi they put it together u jduqu għadher and then. Speċjali kull darba li ddoq miegħu. Vinny huwa perfezzjonist, vuol diri eżatt il-number għaxxarhom, vuol diri esseġerat, perfett. Saxophone player tajjeb ħafna, klarinettista tajjeb ħafna. Għandu t-teknika, għandu t-teknika, għandu l-istil, għandu kollu, xu. Imma Ezio Vinny kien persuna li kellu tant kuraġġ li jidħol għaċ-challenges li toffri l-ħajja. U fejn jidħol ix-xogħol, ibsa kemm kienet tkun ibsa l-udjenza, żgur kien ikollu mezz kif iċċaqlaqhom minn hemm jew biex iċabċbu. Jew kellha addirittura jekk kienet tkun xi ballu biex joħorġu jisfnu. Tista' tgħidilna naqra fuq fil-banda tiegħek. Kienet il-familja, kienu nissa l-familja, mbagħad kien daħal Alex li kellem issa. Għaliex, kien għajdi naqra fuq il-banda? Mela, Alex. Mbagħad kien daħal Vinny ukoll. Alex Grek. Alex Grek. Għamel żmien miegħu jgħidak. Għax jiena kelli l-każem Malti. U konna ndoqgħu l-lanċ. Kun nhar ta' tlieta. Allura mill-nofsinhar sassatej. Ma jiena konti mur fil-nofsija ħabba li naħdem mal-gvern, għala Alex kien id-drammer u konti ħallefidu u kien ikun hemm il-pjanista, allura Alex Grek, pjanista drammer u daq mal-banda tiegħi u nur, jiġifieri, għax daqs kemm kien hija sani tajjeb kienu tajjeb. Għaliex ħall-post ta' Hook sani kien Hook kien met? Kien met. Kien mid-żgħir, Hook. Igur, igur. Infatti, meta miet, ħija l-Alex settu jiġi miegħi permanenti. Imma u. U int kellek Hutek oħrajn fil-banda, le? Min kien hemm fil-banda tiegħek? Il-Blue Jackets. Hija Dominku, bil-bass. Hook. Ħija Dominku. Kien hemm Charlie. ċali bil-pjanu, dak iżmien kien għadu ma bedix Vince. Kien għadu ma bedix Vince? No, Vince għadu żgħir. Kien għadu baby. Kien għadu baby. Kien tela. Kemm kellu żmien Vinny meta beda miegħu? Kif? Kemm kellu żmien Vinny? Kemm kellek żmien Vinny? 15. 16? Kontu pjaċir id-doq ma missiere? Iva, ifimli, ejja. Il-lub ta' prezzekta esperjenza. Dawk l-standards li l-lumra blom. Veru kien stret missirek, veru kien intħalu. U l-lum naħseb jien id-disciplina ma għat iktar l-lum. L-lum għam ħafna affarijiet li għaddu li daħizmin ma għarruġi għaddu. Imma u kien stret miegħek, kien stret mal-banda. Ja tajjeb li tkun ikollok daċċej. Għallu jgħaw fija dil-ħagġa. Le, ma zbalji bada li jdejuni. Jek kem songi l-ek tamila erba ħabiz nabi dan dek tamila tajje. Ta' Għaddu jkun daħs. Le, disciplina kienet. Disciplina. Kif jajdu għak? Bexar first class pianist. Alex għar first class pianist. Imna l-la kienem il-disciplina tijak. Ettara u tassoru, tassoru ma ninsuwix. Kien ismin kien differenti, mar, kompletament. Kif kien differenti? Kien differenti. Il-lum ratu kas, jina t-teħet nibżan il-lum, il-muzika l-lum sa' netwis elektronika. Il-lum ratu kas, ma' nafx kif nispiega, ratu kas, Anka kjaraw ktaqra mużika, ma jgħidux kapaċi jaqra l-mużika, jgħidu għala ma tafix blammed. Sorry.
studijajt ta' flaqra, you know? Uh-huh. Iġifieri, il-kwalità fl-opinjoni tiegħi jien naħseb ma naqsen daqsxejn fl-opinjoni tiegħi. L-lum għandek keyboards idoqgħu weħedhom. Tixi keyboard tajjeb u jdoqgħu waħdu. Differenti fi żmien. U anke qabel in-nies, in-nies l-udjenza kien qed mur biex tisma'. Biex tisma', hekk hemm band tisma'ha. L-lum qed tkun qed tiddoq għandek il-futbol għaddej warajk ta' qudiemek qed jiekol. Naħseb, u kien hemm differenza meta bdiet. Mhux kullhom kien, ġifieri bajra tiġġeneralizza daqsxejn. Jiena naħseb in-nies japprezzaw hawn nies ukoll li għadhom jistudjaw it-teorija u l-mużika. U ħares le. U għaw ħafna mużikanti tajbin ukoll llum, ġifieri għaw ħafna mużikanti tajbin. Però qabel minn 10 kien ikollu 10 tajbin. Illum minn 10 5. Int għandek tifel, Vinny. Ejja. Jilgħu jidoq il-mużika. Il-pjanu issa waqaf daqsxejn. Għax ħajtħol l-università. Għala ħasera break bil-mużika, mux bil-mużika, saċ, bil-studio tal-pjanu. Nispera li jkompli. Jina saqsejt l-xaħat fuq ekko kol, Vinny. Bis-serjeta. Iva, bis-serjeta. Ej nisimaw naqra. Dal-persuna xie jaħseb fuq Vinny Vella Junior. Dejjem niftakar il-mużika ġoddar, dejjem niftakar dali il-mużika fuq il-pjanu ta' barra. Bħala karattru u outgoing ħafna, approachable ħafna, però huwa rasu ibsa ħafna, huwa missier rasu ibsa ħafna, għat-tajjeb u għal-ħażin ifhem għax rasu ibsa fis-sens li he sticks to his point ħafna jiġifieri li minn daqshekk huwa ċert tiegħu n-nifsu ħafna u konfidenti fih in-nifsu. Nar ħafna affarijiet simli bejnu u bejn in-nannu. Id-dadi tiegħi jgħid illi huma ġiex persuni differenti ħafna, però fir-realtà kull min jafhom it-tnejn li huma m'iniex l-unika persuna li għandi din l-opinjoni jew ħafna nies li jaħsbu bħalilli in essence huma l-istess ħafna bħala persuna. Ħaġa in their own way, jiġbiri jħobbu il-mużika, jiġbiri dikija ħaġa ovvja ħafna mill-karattru tagħhom. It-tnejn jħobbu jisom jinnaf imex jidderieġu l-affarijiet huma, jiġifieri għandha ħafna minnu, jiġifieri meta nkun qed nargumenta toħroġ is-sajd ta' missier li fis-sens li I like to stick to my guns u nipprova kemm jista' jkun hemm. Niprofa niprezenta l-argument tajjeb ħafna. Però mbagħad iktar li nikkontrasta mill-karattru missier naħseb daqsxejn iktar sensittiv jiena u daqsxejn iktar riservat ukoll. Naħseb fir-realtà kelli daqsxejn upbringing jiena daqsxejn iktar speċjali għax kellna relazzjoni x'kultant jiena u missier iktar bħala ħbieb milli bħala missier u bħala ġenitur u tifel. Min qed daqshekk żgħira u rien il-żbuħija tal-mużika u infatti illum il-ġurnata l-aħjar terapi għalija hija li literalment meta nkun ferħan jew meta nkun bidwejja meta nkun għajjien jew anxious or whatever dejjem isni whatever the feeling dejjem nirrikorri għall-mużika biex nesprimi ruħi. Għax il-ħabib tiegħi wkoll. It-tifel dak, Jamie, ovvjament. Għal-bibliet jarara. It-tifel tiegħek. Ġifieri it-tifel tiegħek japprezza l-mużika, ovvjament. Intelliġenti ħafna, Jamie. Jisma' kollox. L-edukazzjar ma kont imsi, fermeta ġejt. Għalli taf xkont qed nisma'. Għalli taf xkont. Għalli Billy Holiday. Għatlu bis-serjetà. Għax ma tippretix tifel ta' 15-il sena ħisma l-Billy Holiday, which is li huwa tajjeb. Qed tifel ġifieri Ella Fitzgerald, kollox, Amy Winehouse introduċi li, ġab l-istini tagħha, għalli din tittisma' da. Hekk frajta f'għadna biex lu biex ġej. Għalli tisma' ħalli tfaħħa fil-karozza. U tfajniha u ġennit fuqha. Għax jiena li kienet talent straordinarju. Ġifieri u introduċi li għalija. Taħseb li meta u qal li intom ħbieb missieru u ovvjament hemm ir-relazzjoni ta' missier, ma x'irid tifisser biha dik il-ħaġa li intom ħbieb? Li efej, jien naħseb li huwa tajjeb li qed tkun ġenitur u qed tkun ħabib mat-tfal fl-opinjoni tiegħi.
U għata jiepax, meta pala ġenitu, meta ħattiħ pariri tajba. U bħala ħabib. Inti ma bħek kollok problema, mux ma ħabib ta' sama. Għala, best of both worlds, li pretendek kollu problema. Jiġiħaj li nħorġu flim kienina u kull-jum. Is-sibtu morru minn filodu, bat morru niklu. Għate, orni ġildu flim kien. Għanna ħafna fejt komuni, ta' fej marablu xina u t-tifel. Fej. Fil-futbol. Għalix fil-futbol. Ma' jħobx ma' jma' l-belt. Għalba ħattu l-ground fil-ħaftajm, għalli speċjat laħna. Għatlu ta' fadarħa. Għalli għasaj li għagħam u komplu. Għatlu ħetti ġiġ iktar. Ma' jżom ma' l-belt. Eżom ma' l-belt. Ma' jmek ma' dux ċojs. Eżom ma' l-belt. Għaxina niftakar Vinny kien meta konna zaħ, kelli 16 sena. Ftitilu. Niftakar kon tinżel in-Neptunes. Wa taddi ħafna ħbieb in-Neptunes, pero xorta mal-belt kon tinżel. Kien jinżel in-Neptunes, kien iż-żmien fejn vera konna kkaniti, niġġieldu, u kien jgħidilhom hekk f'nofshom jien mal-belt. Intom ħadd titilfu, tiftakar Vinny. Nifulkom konna. Le Neptunes sa taddi ħafna ħbieb, ħbieb tal-qalb inħobbhom immens, qed tifhem. Itfatt it-tifel hemm jinżel ukoll. Meta telgħu l-aħħar il-belt raġgħu għamlu kabbek. Kienu ħajla bubal, għatlu għal, ma t-mux tajjat kontra l-belt. T-lu mura Roman, għalli l-għu s-sara, tajjat kontra l-belt. Kien top il-belt, għasek, vera? Taħna minnem. Għalek, ġifri. Isma, belt fil-dinja. U inti. Konvenzjoni rajda. Dejjem niftakar. Vinny, senior. Dadi mil-belt u koll. Mil-belt? Mil-belt. All right, imnalla, xkontu t-ġildu naħseb għawnek. Kolla mil-belt, taħra mux kolla mil-belt. Kolla mil-belt. Tista tajdina naqra, meta beda television? Konti doq fuq television? Yes, għur, mela. Television, kelli, kemm darba kelli programmi, kelli programmi jien, dakken żmien. Għamel 9 snin. Redifusion, disa snin għamilt, u kont nistedjen ħafna kemm mużiċisti, artisti u daw, kemm waka barra li, u dejjem nitkellmu fuq żmien li modi, għalhekk ngħidulu dak żmien. Alright, mela anke dil-programm naqra. Those were the days. Those were the days. Jiġifieri kont mur fuq it-television ukoll. Igur, jiġifieri u fit-tul. U anke bil-banda, bil-banda tiegħi għamilna ħafna programmi fuq television u radiofusion. Għandek xi memorja? U ħansaqsi lilek ukoll Vinny jaħseb ftit. Għandek xi memorja hekk speċjali? Ta' meta kont iddoq li dejjem tiftakara? Memorja ta' meta kont iddoq. Jew li sbaħ żmien għalik. Di, daqsxejn jibsa imma dini għax meta inti tkun mużiċist u tkun il-band leader, jew tittieħu il-pjaċir u tittieħu d-dispjaċir. Mela, ġimgħa qabel il-karnival, metit li l-ewwel mara Ġosefin. Hom Vinny. U jiena kelli kontrat ma' Radio City. U ġiet surbal dak kienu, sani, għalli vina rabot għamli l-nixxu waħda, rabot għamli l-nixxu waħda, ejja u wider, ejja, għalli naħm, għalli li mux. Għattu għara, għattu tuħuħseb xej, għattu għaxe l-għan nafxen u d-mejri, għattu u mort. Għamil neħi l-karnival bid-muħni jizel, jien, ndo, nara l-kuk. Għandkom, ġibt il-komitat tiegħu ta' Radio City, dawk il-folgħu l-kollha qegħdin quddiemi u jien nagħmel dmir u kemm kelli quddiemi kelli wara għax l-istejx wara kienu jagħmluh platea wkoll. U però mbagħad meta għadda l-karnival mort id-dar jien qatt daqshekk ma ntoqx iktar u ma mmurx għax-xogħol iktar. Qatt id-dar. Leħja kbira, daqshekk. U kif jgħiduha? U beda dej, għadew xarej. U ġi. Ġbin tagħmel xarej id-dar wara li metet. Bis-sikrif. Bis-sikrif, ma' mhux għax-xogħol. U laqas indoq. Kemm kont ilek miż-żewġ? 10 snin. 10 snin, mitet żgħira miskina. Kif? Mitet żgħira miskina. Oh, mitet żgħira, 36. Jien kont żgħir ukoll daqsa. 36 kelli. U
U l-prinċipal, pornawdi, xafalir pornawdi, għallum madonna di tafini, għallum ma nistax nistila, għallum għadha ċensu xudni jemmada l-driver u ċil-gżira. Ma għallora s-sornawdi, jenet għor blu għallum. Għalek id-dum nofxar iħor, għalli sejaddu bord. Għalli eja, ferma u witlaq. U għem diet il-sistem għalek ċajta. U jena, għat-ħammu. Mort, tal-ta' xor fil-ħodu, għallu eja fxħin trit. U aħna per sekont il-ċarġ mill-minor staff jien xogħolna kien jibda fis-seba' ta' filgħodu. Ara kont imur fit-tminja. U nidħol, nifferma, u nitlaq. Fejn paċċella bażar, sa ta' merkanti konna l-information. U però il-prinċipal għallhom ara ma tkellmux. Ara ma tkellmux, ħalluh. Kien iħobbok il-prinċipal. Wara ġibhom. Kien, wara ġibba jena għatwi għanqot tal-10. Bat għattallof senar. U għerġajt bdejt. U għerġajna bdejna. U bħadġi ħija dubinko għalli ċenz għalli issa. Għalli xol tħalt. Għalli mux ħajar għalli l-orkestra għalli n-nis kolħat jgħajt fejn u Vinny. Allora jtjena timmexxija għalli kolħat jgħasaqsi għalli Mr. Mariza. Attwara, attwara liġi, konna residenti l-Fenicia. U mort? U bdejt id-do. L-Fenicia, da' iġiġ numbers, u tlaqt. U ma' bat jessugu, bada jindel jgħas. U erġajt, u erġajt. Erġaj, bada ġajn entuzjazmu. Vinny, Junior, Vinny. Għan itħawat l-lum. Vinny, esperienza, libera tiftakar, speċjali, fil-mużika. Jew esperienzi. L-iktar affarijietek li z-zom li tajt very worth it li jena għandi. Meta tella xi kunċert, meta tella kunċert, l-apprezzament ta' nies. Mela nisħalsu biex ġew jaraw, qed jisimgħuk. Jien naħseb kull performer iddoq għall-applaws tan-nies apparti għall-paga. U dak itellak il-fuq. Dak stan il-ġimgħa konna qed indoqqu f'post partikolari, kellna jazz night u ħan inserta crowd tittisma'. Dik tagħmellek in-night tajjeb ħafna. Imma jiena niftakrek meta konna nkunu barra, int kont issib piano. Tiftakar kemm konna. Kont issib piano, kont tibda d-dok. U ma konniex nitilqu, ma kontx tieqa. Għax ma tippjanaħobx, ma meta jiġru. Spirtu pront. Aha, kemm meta tkun ddoq barra, meta tkun ddoq barra sabiħ, taf kif. Għax ku. Sabiħ, ta' tkas. Hija xi ħaġa li tibqa' hemm miegħek. Kif la, daw kumma l-esperienzi spiegħ fil-mużika, il-mużika t-tik ħafna. X'inhi l-ħaġa li t-motivak tagħmel CD? X'inhi l-iktar ħaġa li. I had to do it, ta' li għaliex, għax. Fil-ħajja naħseb huwa challenge. Mhux ċip hemm biex tagħmlu, mhux ċip. Fil-fatt ma taqlax flus minnu fir-realtà. Imma jgħaddi żmien ngħid isma' jien għamiltu. Fil-fatt dak huwa t-tieni wieħed li għamilna. Għax ma konna tal-lajna kunċert ieħor, kont għamilt songs tal-Beatles, għamilju rranġajtom jazz. U drummer li incidentalment id-drummer dak iż-żmien kien Noel li huwa t-tifel ta' Alex li dar għamil. Noel it-tifel ta' Alex. Għalli għax ma nirrekordjawx. Missieru iben ieħor, ma nagħmel. Ekku proset. U ma nagħmel nirrekordjajnih. Ma dispjaċina xejn, però dak kien iktar pjan għadda dom tliet snin biex nagħmlu. Da, ħanajdu. Firdu l-pjaċi. Firdu veru new pjaċi. Raġaw ingħaqdu f'dan iż-żmien. Ngħidilkom bħala terapija bħala biex intom tikkalmaw tirrelaxjaw jazz. Huwa kollu live u hemm xi mill-inqas xi 16 il-pers il-mużikant jew kantant li ħadu sar fiha. U hemm ħafna minnhom li kbirt magħhom ukoll. Ġifieri isa il- Ija, ħadd pjaċi, għandix rigrezz. U kelli kummenti sbieħ.
for sure, għax jinsmajtu veru nħu pjaċir nisimaw, veru nirrelaxja, wara ġurnata xogħol l-isbaħ ħaġa li nħu pjaċir nagħmel. Nirringrazzja. Nirringrazzja. Saqsejt it-tifel jikkommenta naqra, saqsejt hawn naqra ta' feature, jikkommenta hawn naqra u jgħidulkom tukom naqra ta' messaġġ. Għax baqa' ftit ħin. Eħ nisimgħu naqra. Jiena naħseb li ħares lejn it-tliet tfal tiegħu bl-ikbar rozza. Meta wieħed ħares lura u jara s-sakrifiċċji li hu kien jaħdem filgħodu. Barra li kien jaħdem filgħodu minn xogħol għal xogħol kien mużiċist ukoll. Ħasib il-familja tiegħu. Jiena naħseb li l-kol kemm huma għalih huma nies li żgur għandhom post ħafna speċjali fil-qalb tiegħu. Il-Vinny ngħidlu jieqpa kifinu, għax baqa' xogħol ta' lively, il-bniedem wara jekk ikun meta tintaqa' miegħu jitħaq għax u jieqpa l-istil kifinu. Nafu hekk jien meta kont iżgħar u nafu issa li aħna kbirna tnejn. Naħseb jiena hawnhekk grata ħafna li meta il-papa tiegħi resa għandu għallu isma Vin Mariza isa jider li mħajra li tkanta. Għawek niħudi l-opportunità bil-permess tiegħek nirringrazzjah li jiena tani dak iċ-ċans li nibda tajeta daqshekk żgħira. Jien l-iktar ħaġa l-namira f'missier hija kemm uħobb il-ħajja jiġifieri mhuwiex apologista, jiġifieri jaf kif inhu bħala karattru jaf x'għandu pożittiv il-karattru tiegħu, jaf x'għandu negattiv and he is not sorry of himself. Jiġifieri dik nammira ħafna jiġifieri f'missieri. Nella grazzi ta' kollox, jiġifieri nħobbok ħafna jiġifieri ta' ħafna. Kummenti, jew għal darba ma' għanajġek, menta t-sibaw t-tifel batra biħx. Batra kemmu għalu. Għaddi bokka biħta. Għandek bokka biħta. Għandek bokka bit-tifel tijak. Għandi. Għandek bokka bit-tifel tijak. Bux tijaw, u t-tifel u t-tifel tijaw. U kolla kemmumu. Kolla kemmumu. U kemm il-bniet Tanja u Carmen. It-tnejn, ma' diċin gerger, mit-tleta li jumu. Il-bambini berikom. Tifel dejjem għandi d-dar. Dak, ġejmi. Iż-żajt. Għamma raħ. Dejjem għandi d-dar. Emmi għad naħseb ma' l-mara bħalissa. Jien naħseb, ħa, għet jara. He's a good boy, eh? He's a good boy. Għandu karattu tajba. Għandu qalb tajba. Jien naħseb. Fil-ħajja dik importanti naħseb jien. X'inhi li ktar ħaġa importanti? Qalb tajba. U naħseb jekk intom tħarsu lej il-ħajja tagħkom. Il-ħajja li bdejt naqra diffikultajiet fil-bidu anki tiegħek, Vinny, naħseb ma kienx faċli li inti tlift l-ommok ta' età żgħira u x. Vinny f'kapaċi kienet tuħu xejra differenti. Qatt taħseb fija di? Le, għax li sar ma tistax tibdlu. Kuntant ngħid hawn min jgħidlek everything happens for a reason. Barajt xek, ma kellu jkun id-destin. Qed tifhem? Però having said that, idda dik il-raġa żewweġ, kumbinazzjoni sima Tanja wkoll, bħal oħti, and she's a very good woman ukoll. Ġbir tapprezza li kellu ċans li jerġa' jkollu xi ħadd minn. Mela, why not? Importanti li tagħmlu. Importanti, għax kont għadek żgħir meta mietet il-mami ta' Vinny u kont għadek. Zakkino d-għoro, meta għatella. Għabu ħarri t-tratt jemmek. 6 snin kellu. Ma sebdi kienet għadha kif mietet il-mami tiegħu? Eħu. Dak iż-żmien? Sena wara. Sena wara li mietet. Sena wara li mietet. Inti tiftakar għall-ommok? Skur. Għax aħna konna għadu l-belt sewa. Għara l-belt morna l-gżira, pero għax l-gżira kien għadu new area, area ġdida da' għizmin. Pero jgħat ma daħlet l-gżira, ma laħqitux il-post. Pero niftakara, ovvjament, mux. Ħafna, xkont żgħir, ħafna. Xkont żgħir, pero niftakara, niftakara. U jgħidu kienet mara tajba ħafna wkoll. Ovvjament.
Dedikata kienet, dedikata. Atfal? Maħħom. U dilli għandi jissa u koll ta' għaxa bitomi kważi. Huwa fera. Toħsibhom it-tlieta li huma. Kieku kellek tagħti parir? Kieku kellek tagħti parir lil xi ħadd li jixtieq jibda jdoq. X'parir tagħti? Jibda jdoq. Iva, sigur. Mela, jdoq u jistudja u jrax irid, jo klassiku jo ġazz. Għax ma diffikli biex toħor it-tnej. Jiena ħalli jaħobb il-mużga ġazz, il-klassiku nħobbu wkoll, hekk bdejt jiena mal-King Zone. Mbagħad il-ġazz qelibni. Il-ġazz? Ġifieri, it-tnejn li intom. Bakki żmien il-jazz kien il-pop tal-ġurnata. X'taħseb ta fuq il-mużika tal-lum? Il-mużika tal-lum il-veru tritu. Le. Ma toġobni xejn. Bum, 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 ħlif bum, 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 ma tesmax. Jien qed nisma' bħalma kien jikteb Cole Porter, bħalma kien Irving Berlin, u għatfad ħatta l-Ingilterra, għax ġewwa Londra, qed jiftħu klabs jarġgħu din il-mużika nħobbu aħna u qed tmur soħħu hemmhekk. Hemm xi tlieta jew erba' qabdu klabs li qed idoqqu l-mużika ta' żmienek. Hemmhekk jiena kelli ħabib tiegħi Mills, Ronnie Scott, saksafonista high class. U kellu l-klab tiegħu soħħu u biex tidħol mill-liri. U biex tidħol mill-liri ta' kien żmien ta'. Oli, ta' kien żmien. Gur kienet. U aħna konna morru għax, konna mġienet. U meta għasilna ħbieb u kontentjom il-flus u jkien jinduni għamil l-lux. Bxejk. Jgri, tiħom l-lura jgħidu. No, Vinny, no, no, that's a pay, Vinny. Bini, il-chances li għaw, per eżempju, pal X Factor, biex il-nis jisiru, x'taħseb fuq l-X Factor? Bedjob kolla. Veru? X'tajjeb. Et ma tisej, ma jistax kollok bnidem, li overnight he becomes a success. Li, inti għandek proċess, nemmen jina, sakemm minn sej suċess. Fil-fatt illum daw jagħmlu hit, tnej, minn sija l-għada. Li fil-One Direction. U għadessa għu xin sar oħra minn ħajs pal-One Direction. Dawnu ma' hit wonders jina li għallum il-mużika ħafna minna, mux kolla, ħafna minna marret il-bahar fl-opinjoni tijaj. Ta' kiena ħaraj minna di, ta' kiena konna t-indoq u song, u d-song kella mil-bidu sal-axħar tlet kords, ma' jibidlu għad. X'kienu l-kords? Insa, erba minnis kidbu għah. Tru għad, ti kidbu erba minnis. Battara bħarra għad minna jt kittibaw blidem wahdu. Mohim minn Rhapsody, kittibaw Freddie Mercury blidem wahdu. U di, tlet kords, Erba bid-dis kien buħa, u ne għafim. It's a make your own judgment. Fejba, net il-mużika għallu. Jina, għajkolli n-waqqab. Nkoplu dal-bohra. Nkoplu dal-bohra. Nkoplu dal-bohra. Nġibu t-tifel tijak, Vinny. Paċiftu xaw. Ema nġibu t-tifel tijak. Issa, nishti, forsi nistaw natu messaċ Father's Day. Forsi tista tati messaċ il-missirek, Vinny. Ta' missirek, xlaċ Father's Day. Kikul missirek xtajdu? Dan jibqa' kif idu, dan jgħix tajjeb, mentalment għadu ta' tleti. Qed tifhem stay as you are and enjoy life. Life is now. Nirringrazzjakom tal-li ġejtu, nirringrazzjakom tal-li samtu magħna l-esperjenzi tagħkom u ftit stejjer, ftit mistejjer naħseb għaw iktar stejjer li għandkom xi tgħidu fil-karriera tagħkom. Jena nishtiq najt Happy Father's Day lil-kull missir li jemen barra nishtiq najt u koll li napprezzaw li għaw nisu koll li forsi tilfu il-missirom, naħsbu fihom u nisu koll li jett jishtiqu jisiru ikollom it-tfal u minnaw insilmkom u narakom il-ġimgħa d-dieħla. Dan il-program twassallilkom biex xewqa tajba ta' Tony and Guy, Nikki, Promod u The Atrium.